qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla kellem lil Noe u lil ulidu miegħu u qalilhom: Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom, ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, mat-tjur u mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dulluvju u qatt iżjed ma jkun hemm dulluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla: dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Meta niġma' sħab fuq l-art u tfetx il-qawsalla fi sħab, jien niftakar fil-patt bejni u bejnkom u bejn kull ruħ ħajja f'kull laħam u ma jkunx hemm iżjed l-ilma tad-dulluvju biex jeqret kull laħam ħaj. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, Kristu wkoll miet darba għal dejjem minħabba d-nubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex irassaqkom lejn Alla. Kien mot il-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu li bih ma rixandar is-salvazzjoni lill-erwieħ li kienu magħluqa fil-ħabs. Dawn kienu l-erwieħ ta' dawk li darba ma rridux jisimgħu meta Alla qatt jistenna bis-sabar fiż-żmien li Noe kien jibni l-arka. Ftit, jiġifieri 8 biss salvaw bis-saħħa tal-ilma huwa tixbija tal-magħmudija li issa issalva lilkom ukoll. Mhux għax tnaddaf il-ħmiġ tal-ġisem imma għax talba lil Alla jirġa' mill-kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tara s-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum, jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw lil Ġvanni, Ġesu mar il-Galilea jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-selna ta' Alla waslet. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Tin il-ġimgħa għandna l-ewwel ħadd tar-Randan. Naqraw mill-ktieb tal-Ġenesi, l-ewwel ktieb tal-Bibja. Dan il-ktieb fih l-istejjer ta' kif bdiet ir-relazzjoni ta' Alla magħna. Waħda minn dawn l-istejjer l-istorja ta' Noe. Fi żmien Noe, in-nies tant kienu jidimbu li Alla ddeċieda li jibgħat dulluvju fuq id-dinja lil Noe u ssieħ, għax Noe kien raġel tajjeb li kien iħobb lil Alla u jisma' minnu. Noe bena arka għalih, għall-familja tiegħu u għall-annimali tad-dinja u tal-ajru biex seta' jisalvahom mid-dulluvju. Wara d-dulluvju, Alla għamel patt ma' Noe u qallu li qatt ma kien se jħalli d-dinja terġa' tinqered. Patt ifisser wiegħda u juri relazzjoni qaddisa bejn Alla u l-poplu tiegħu. Alla jħobbna u kull persuna ispeċjali għalih. Min-naħa tagħna aħna msejħin inħobbu lil Alla u nagħtuh widen. Mela Alla għamlilna din il-weda speċjali. Imma kien hemm problema kbira. Wara d-dulluvju Noe, in-nies reġgħu bdew ma jisimgħux minn Alla. Bdew jidimbu ħafna. Aħna ksirna l-parti tagħna tal-weda għax ma bqajniex nisimgħu minn Alla, irġajna nfridna minnu. Dan kien ifisser li Alla rid jerġa' jagħmel xi ħaġa kbira biex isewwi relazzjoni tagħna miegħu.
Billi kien wieħed li ma jħallix id-dinja terġa' tinqered, din id-darba għamel patt differenti, wieħed li kien iżjed stramp u eċitanti Alla nnifsu ġi fid-dinja permezz ta' Ġesu. Fil-Vanġelu ta' din il-ġimgħa, Ġesu jħabba twiċċu mat-tentazzjoni tax-xitan fid-deżert, jibattalja bejn it-tajjeb u l-ħażin. Fl-aħħar, din il-battalja tintrebaħ minn Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Fl-aħħar nett, fil-qari tal-lum, Ġesu jerġa' jsejħilna l-kollura għandu jgħidilna iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Bħal Ġesu, aħna nidħlu f'deżert spiritwali matul iż-żmien tar-Randan, inwarbu l-vizzi u l-ħsibijiet ħżiena li jbeduna minnu. Inħallu warajna l-korla u r-rabja. Niftakru li m'għandniex inserħu fuq ħwejjex din id-dinja flok fuq Alla, nintelqu f'idejh u nafu li Ġesu dejjem qed jistennina biex jaħfrilna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!